Il-Ministru tal-Anzjani Michael Farrugia jibqa' jiddefendi il-kuntratt skandalus ta' San Vincenz de Paul, kuntratt ta' aktar minn 270 miljun euro illi qatt ma tela quddiem il-Cabinet. Dan minkejja li l-Awditur Ġenerali qal b'mod ċar li l-kuntratt kien wieħed illegali. Mhuwiex jiena li niddeċiedi jekk hux illegali jew le, jekk hemm min jagħmel levalu jiena dejjem għattilkom jiena qatt ma ninvolvi ruħi f'investigazzjonijiet. Jien nagħmel assessment imma ma nagħmilx investigazzjoni. Mistoqsi dwar il-fatt li l-Pulizija mhux qed tinvestiga dan il-kuntratt illegali, Michael Farrugia farfa mir-responsabilità tiegħu bħala Ministru illi taħtu jaqa' dan is-settur. Il-Gvern qed jagħmel l-evalwazzjoni, il-Pulizija jagħmlu l-evalwazzjoni tagħhom. Michael Farrugia ma eskludix li meta sar dan il-kuntratt kien hemm żbalji li ma meshomx saru. Min kull oġġett fil-ħajja tajjeb illi titgħallem, m'hemm l-ebda regoli stretti fuqha, imma tru il-proċess u rakkomandazzjonijiet li kien hemm tal-NEO iva hemmhekk naqblu illi kellu jitla' quddiem il-Kabinet. Ir-rapport tal-NEO fuq il-kuntratt ta' San Vincenz de Paul huwa kundanna ċara lejn il-Gvern hekk kif iqumu diversi dubbi dwar il-fatt li ma nħarġet ebda sejħa għal dan il-proġett. L-Awditur saħansitra jgħid li possibilment il-proċess kollu marbut ma' dan il-kuntratt jaf kien invalidu.